Nilqak għal di s-serata, Ġoele, ħankunu qed nitkellmu dwar l-aħħar romanz tiegħek, imma mhux biss ovvjament għax id-diskors naturali jestendi ruħu f'affarijiet oħra wkoll. Romanz li jismu In-nar għandu isem. Ekku. Ħanibda mill-probabbli dik li hija l-iktar kelma importanti għar-romanz kollu. U ħanejdlek l-ewwel x'ħassejt x'itqanqal fija din il-kelma, l-kelma tħaxwix, il-kelma li tibda ir-romanz. Lili dil-kelma għalija dil-kelma hija assoċjata ma' tliet affarijiet. Dak li fl-Ingliż jgħidulu l-undergrowth, il-ħaxix u l-ħajja li tikber fl-eruq ta' foresta. Ma l-għabex, ma id-dawl ta' filgħaxija, twilight, u assoċjata wkoll ma' sfond, ma' l-background, ma' l-isfond tal-ħajja innifisha. Bil-fors li dil-kelma ġifieri li tibda il-romanz għalija ikkaratterizzat il-romanz kollu. Ma nimponix interpretazzjoni waħda fuqu. Le. Imma il-range ta' interpretazzjonijiet kollha li ovvjament iktar ma bdejt naqra romanz li belani totalment ġifieri. Iktar bdiet tissawar, iktar bdiet tifforma, iktar bdiet tinbidel. Ġifieri l-idea prinċipali għalija kienet il-gwida tiegħi waqt li qed naqrah kienet proprju din il-kelma. Tħaxwix. Tħaxwix. Hija proprju l-ewwel kelma illi tagħti anki ġudizzju biex ngħidlek fuq l-esperjenza umana tiegħi sal-età ta' 15-il sena. Inti rajt ir-romanz u rajtu sew, u l-kelma tħaxwix li hija l-ewwel waħda fl-aħħar mill-aħħar twassal għal splużjoni li tiġi fl-aħħar. L-esperjenza umana tal-ewwel 15-il sena għax huwa ktieb autobiografiku, kollu sew mimli allegoriji, mimli ġbijat li għal ħafna nies qabżulhom, però huwa mimli ġbijat li jridu jwasslu x'imkien ieħor li lin mill-istess ġbija. Però dan kollu jinġabar ukoll fil-kelma tħaxwix. Fi tħaxwix, kif għadt inti, l-eruq, il-ħaxix li qed jinbet fid-dlam. U l-ewwel esperjenza tiegħi tal-ewwel 15-il sena hija proprju esperjenza fid-dlam, hija mixja fid-dlam. Dan il-fatt, pereżempju, ħasat lil ħafna qarrejja tiegħi. Il-qarrejja pereżempju li raw il-poeżija tiegħi jew raw il-ktieb ta' qabel dan. Ħabbaġ taqtek, li huwa ktieb miktub minn fuq muntanja, jagħti sens ta' muntanja. Allura kif issa lill-qarrejja niżżilthom fid-dlam minn fuq il-muntanja, niżżilthom għal taħt il-muntanja. U propju niżżilthom fit tħaxwix, imma l-muntanja hija l-quċċata biss. Il-muntanja hija kollha kemm hi. U propju dak it-tħaxwix, dak id-dlam, dak il-qiegħ li wassal għal splużjoni. Kif għadt inti dan il-ktieb jista' jingħata ħafna interpretazzjonijiet. Huwa miftuħ għal ħafna interpretazzjonijiet. Biss jekk hemm interpretazzjoni jew jekk hemm sens tiegħu għal inqas meta jiena ktibtu, dan il-ktieb kien ġirja waħda lejn l-isplużjoni li jien kont diġà ġarrabt. Imma din il-ġirja waħda lejn din l-isplużjoni fil-verità ma kienx ġirja, kienet ġibda. Għax meta tiġri qed tagħmel xi ħaġa int. Qed tagħmel l-isforz int. Qed tagħmel l-isforz int. Meta jiena Forza esterjuri. Forza esterjuri li qiegħda proprju tiġbdek lemm. Kif nirrakkonta u veru jekk il-mumenti tal-ferħ fil-bidu ta' din l-esperjenza ta' tħaxwix
li dak iż-żmien ma kontx nara tħaxwix. Fl-adolescenza ma tidirx bħala tħaxwix, imma tidher bħala xi ħaġa kbira, xi ħaġa li propju se twassalni sa tmiem. Fil-fatt newden bit-tmiem u nixtieq it-tmiem. Imma waslet għal xi ħaġa oħra li ma kontx nistenna li se tiġri. Imara mitħaxwix mill-qiegħ, mill-esperjenza umana tagħna kollha kemm hi. Jekk ħajjitna hija mimlija dlam, imma dlam tagħna jaħbi qalba ta' dawl, anki jekk ma narawix. U dina waħda mill-interpretazzjonijiet, anzi ħanajtek, waħda mill-motivi għaliex il-ktieb inkiteb. Dak kien il-motiv tiegħi. Però minn dal-motiv joħorġu ħafna frije oħra li jmissu ħafna punti oħra tal-ħajja. Interessanti ħafna fil-fatt dan li għad fid-dawl ta' xbija partikolari li tidher fil-romanzi, xbija tal-ġebla Titgerbeb. li titgerbeb ma' minn postoli u tispiċċa fil-qiegħ isfel. L-ewwel neddi xbija laqtitni ħafna jiena x'fakritni xbija simili ta' Leonardo da Vinci li juża biex jiddiskrivi kif ir-ruħ pura tispiċċa taqa' titgerbeb, tiġi mafġa l-ġebla sakemm tispiċċa isfel mal-ħnieċ u mat-tajn. Fid-dinja fir-romanz tiegħek din tispiċċa propju hemm isfel fejn hemm Il-qiegħ propju. il-qiegħ. Il-qiegħ uman, tad-disperazzjoni pratikament. Interessanti anka issa li fil-fatt laqtitni partikolarment issa waqt li qed nitkellmu il-fatt li fir-romanz ta' qabel qegħdin fil-muntanja. Ekku. F'dan romanz qegħdin isfel, jiġifieri kważi il-moviment tal-ġebla li qed taqa' ma' f'sens ta' narrattiva kronoloġika hija l-oppost fil-verità għax dan huwa il-bidu qabel ma tasal. Dan huwa l-bidu. Fil-fatt, da li qed nirrakkonta f'dan il-ktieb huwa l-bidu li tellani fuq il-muntanja tal-eremitaġġ. Jekk inti tinnota, l-ewwel ktieb tiegħi kien il-mixja tiegħi lejn għajnejn dik il-persuna anonima li ħallit li in-nota. Dan il-ktieb huwa l-mixja tiegħi mid-dlam lejn l-għajnejn oħra li batuni hawn. Il-ktieb, iż-żewġ kotba tiegħi. Tħabbaġ taqtek anki n-nar għandu isem. Fl-aħħar mill-aħħar huma wkoll żewġ kotba fejn il-protagonisti huma l-għajnejn. Pereżempju f'dan il-ktieb, l-għajnejn ta' ommi, l-għajnejn ta' missieri, l-għajnejn immaġinarji ta' Alla li jiġġudika. Semmi dak l-inkwatru ma nafx inti rajtu, ma jiena fit-tfuliti kont nara. Konna naraw ħafna u konna anke mpenġuh ta' trianglu. Jiena qatt ma pinġejtu għax qatt ma kelli grazzja miegħu, pjuttost xi ħaġa kont nistkerraħa dawk l-għajnejn. L-għajnejn tal-preżenza diabolika li trid tinfidni. L-għajnejn lejn l-esseri biex fl-aħħar niltaqa' ma' ħarsa oħra li ma kontx nemmen li tista' teżisti. Imma propju il-ġebla li taqa' li semmejt li inti, il-ġebla li tidher nieżla fil-qiegħ. Il-qiegħ mhux il-vojt, imma propju fil-qiegħ. Sibt min jilqani. Sibt xilqani, hija il-ħarsa l-oħra. U jiena mal-ħarsa, il-ħarsa mhux sempliċement l-għajnejn fil-wiċċ, il-ħarsa hija r-ruħ, il-ħarsa hija l-preżenza, preżenza fis-sens sħiħ tal-kelma. Aħna nistgħu nkunu quddiem xulxin, nistgħu nħarsu lejn xulxin, imma ma nkunux preżenti għal xulxin. Jiena mhux lejn dik il-ħarsa li qiegħed nifoka, imma lejn il-ħarsa li żżomm kollox fl-eżistenza. Li il-ġebla tiegħi li jinqatat, inti semmejt il-kelma purezza, iva, anki f'dan il-ktieb. Hemm dak is-sens ta' jiena qed naqa' ninqata' minn x'imkien ieħor, kważi nixxenna l-innoċenza tiegħi, it-tfulija tiegħi. Tinsiex, fil-ktieb jiena qed nitkellem, fil-parti l-kbira tal-ktieb, qed nitkellem mill-esperjenza tiegħi ta' żagħżugħ ta' 15-il sena. U kif taf kollox miġbur
fuq f'4 sigħat, jum ta' sibt, is-sibt kien, wara nofsinhar, jum ta' xita, sajjetti, jum ta' dwejjaq, jum li fih qed niġbor ħajti kollha. U hemmhekk qed nirrealizza kemm il-ġebla tiegħi qed titgerbeb l-isfel, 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 lejn xi ħaġa il-bogħod minn xi ħaġa li tlift. Imma ma kontx naf li dak it-telfien tiegħi innifsi kien se joħodni propju għal sejba. U sejba li tmur lilin minni, li fl-aħħar mill-aħħar is-sejba nnifisha hija wkoll xifer ta' rdum. Hemm ġbija qawwija ħafna infatti taż-żagħżugħ li jistħajjel lilu nnifsu qiegħed propju f'xifer irdum iħares lejn sħaba. Eżattament. Kien ix-xifer biex ngħidu hekk il-ħajja umana x'seta' tagħtini iktar. Għandi 15-il sena. Niflaħ 15-il sena oħra huma sentimenti vera ta' żagħżugħ fil-mistoqsijiet kollha li kien qed jagħmel. Minn dejjem kont bniedem li nistaqsi ħafna. U dejjem irid it-tifsira qatt ma kienet toġobni l-qoxra. Fuq din ta' żagħżugħ xtaqt inkellmek fuq punt partikolari. Semmejna interpretazzjoni differenti. Hemm interpretazzjoni possibbli, ngħidulha hekk, li taqra il-torment ta' żagħżugħ. Il-mistoqsijiet tiegħu li mhumiex biss torment, huma mistoqsijiet ukoll li għandhom importanza filosofika, importanza spiritwali, importanza psikoloġika. Hemm interpretazzjoni taraħ bħala angst ta' żagħżugħ. U magħha dik tiġi sfortunatament hija tendenza fost ħafna nies illi daw il-mistoqsijiet dal-angst taż-żgħażagħ jippatronizzaw. Huwa angst, huwa inkwiet immatur, huwa inkwiet illi huma mistoqsijiet illi mbagħad fil-ħajja titgħallem ma ssaqsihomx. Personalment nemmen l-oppost, nemmen li dawn il-mistoqsijiet jibqgħu miegħek ħajtek kollha. U min jitgħallem ma jsaqsihomx ma jistaqgħet isejjaħ lilu nnifsu matul. Min jitgħallem ma jsaqsihomx qed jaħrab minnu nnifsu. Għalija personali il-ħajja minnha nnifisha hija mistoqsija. Għaliex? Meta inti ħkimt xi ħaġa, dak li ħkimt huwa tiegħek. Lil dak li ħkimt ma tista' tistaqsih xejn għax hu tiegħek huwa diġà imtaħħat għalik. Inti fuqu, inti taf it-tweġiba. Min jaf it-tweġiba? Jiena bniedem li nemmen, jiena qassis. Nemmen. Anzi, dan il-ktieb huwa pratikament l-istqarrija tiegħi ta' x'nemmen u l-fejn imxejt biex nemmen, jew fejn tmexxejt biex nemmen, jew fejn tniżżilt biex nitgħallem nemmen. Imma l-fidi tiegħi mhijiex kisba sħiħa. Hija propju direzzjoni il fejn għandi nimxi. Jiena sibt, imma dak li sibt ma ħkimtux. U għax ma ħkimtux għadni nistaqsi, għadni nfittex, għadni nħaffer. Li ma tistaqsix, ma jistaqqat ikun għalija personali. Forsi hawn min ma jaqbilx miegħi, però jienek nifhimha mija qatt maturità. Il-mixja hija mistoqsija. Il-ħajja hija mistoqsija, mixja lejn tweġiba. Waħda miġbijat jekk tiftakar fil-ktieb hija ta' xi ħadd li nieżel it-taraġ, insejt fejn qiegħda it-tarġa tal-mewt. Mazziju tiegħi qegħdin speċi qed nitkellmu fuq in-numru tal-lottu, tiftakar? Eżatt. Nixtieqek taqra dik is-silta fil-fatt hija silta li tal-anqas għalija kellha impatt qawwi ħafna. Hemmhekk tkun qed titkellem int iż-żagħżugħ ikun qed jitkellem fil-fatt fuq l-assurdità. Ekku. Tal-lottu. U li tziejuh ma jridx jitkellem fuq ċerti affarijiet
għax moħħu Fin-numri tal-lottu. fin-numri tal-lottu. Jitħaq bija nitkellem fuq il-mewt, imma jistenna bl-attenzjoni sħiħa in-numri tal-lottu li ma jirbaħ qatt, li ma jitilawlu qatt. Jiġifieri, imma il-bniedem li ma jistaqsix ma jistax jimxi fil-fema tiegħi. U l-bniedem li kien jistaqsi u waqaf jistaqsi, jew waqaf jikber, jew għajja jikber, jew intilef l-aljenazzjoni. Taqranna dik is-siltek joġbu. Mela le? Minna li kapitlu 57. 57, mhux hekk. Ma nafx jekk hux dik eżatt ħannara. Iva naħseb li. 57 ta' minn. Iva i. Issa nħares lejn l-uċuħ, meta ma jkunux iħarsu lejja, u nipprova nifhem. Hemm xi qlieħ fil-ħajja? Sa issa, kull tentattiv biex niskopri qatt ma wassalni mkien. Uċuħ imkemxa, uċuħ miżbuha, uċuħ lixxi, uċuħ imħafra. Xi wħud imdalma, oħrajn ileqqu. Minn kull wiċċ mistoqsija. Kull mistoqsija stennija għal tweġiba. Kull stennija tiftixa. Nistaqsi x'inhu jew minhu li mfittex u sidri jespandi fil-vojt. Bħal ftitwiba. Xejn ċert ma nara qudiemih li fil-biża' mill-mewt. Dal-biża' jaġen l-uċuħ kollha f'massa b'espressjoni waħda. Espressjoni li fi ftit kliem tkun trid tgħid xi ħaġa hekk. Mhux il-mewt. Dik le, issejħulix għalissa, aktar tard, qatt. Dan kollu jien ma nifhmux u l-rasi nħossi timtela bl-istmerrija għal reazzjoni bħal din. Possibbli rridu nibqgħu mistoqsija għal dejjem? Possibbli ma rridux it-tweġiba? Ma rridux inkunu nafu x'hemm lilin mill-aħħar tarġa? Ma tkunx forsi l-aħħar tarġa li tagħtik il-kapaċità li tħares lura biex tiġġudika is-sens tat-taraġġ kollu? Tiju ipprova jgħaddini biż-żmien meta xi xahar ilu qsamt miegħu ħsibijieti. Għadek bla esperjenza, għalli, għadek tfal. Las ir-raġel tkun taf x'inhi l-mewt. Kellimni dakinhar fuqha, għejdli tkun xtrida tiġi jew le. U daħaq. Kont għażilti ma nweġbux lura, għax kien imwaħħal mar-rediffusion jistenna n-numri tal-lottu. Għajnejh f'dawk il-ħinijiet dejjem mixewla jkunu. Nargumenta fuq il-mewt ma kienx se jrendi. Ma kienx se jkolli saħħa, neħodha mat-tama ta' numri rebbieħa. Waħda mill-affarijiet li laqtitni ħafna lili fil-romanzina familjari mal-kitba tiegħek kemm mal-poeżija kemm mal-romanz ta' qabel. Però ħaġa li laqtitni ħafna hawnhekk hija l-lingwaġġ li fakkarni f'dak ta' ċinema kważi. Għandek l-istess il-verżjoni letterarja ħanejdu hekk ta' dissolves, ta' freeze frames, anka ta' montaġġ xbijat li huma importantissimi. U li laqatni l-iktar dwar ix-xbijat huwa li kemm jaħdmu fuq livelli differenti. Iva. Eżempju, xbija qawwija ħafna hija ta' tuffieħa li tinqasam violenza kbira, ma l-ewwel moħħok imur u jħabbrek li ħajkun hemm xena ta' violenza iktar il-qudiem. Imma mhux biss, hemm immaġni oħra fil-ktieb ta' frott jinqasam bi-violenza. Għandha x'taqsam ma' ħanuża kelma Ingliża dissociation, ma' nuqqas ta' għaqda iktar il-qoddim iż-żagħżugħ jinnota tqiq li ommu tħalli fuq il-mejda meta tmur tirrispondi t-telefon
u issir taf li xi tziju sabulu kankru f'moħħu. Mhux tiju eżattament. Mhux Daka tiju jkun? xi ħadd kienet ħabiba tagħha Ħabiba tagħha. li ċemplitilha biex tgħidilha li r-raġel tagħha kellu kellu kanser f'moħħu. Umbat il-żagħżugħ jassoċja l-idea ta' kanser ma tqiq imxerret u hemmhekk għandna jiena tal-anqas rajt ċertu profondità fiha tqiq imxerret huwa univers atomistiku, univers ta' Demokritus jew Lucretius, huwa univers fej l-affarijiet jiġru għax jaħbtu ma' xulxin. M'hemm xejn jigwidhom, m'hemmx qas prinċipji jigwidhom huma ġast il-kwalitajiet tal-partiċelli ta' tqiq. ekku. Li assoċjata mal-kankru, il-kankru joħroġ hekk propju. L-istess. Din hija ġbija li tibqa' Ija, tibqa' għaliex l-ewwel 15-il sena tiegħi. Pratikament nista' ngħidlek kienu 15-il sena ta' tixrid. Il-ġebla li qed taqa' jien li qed nitfarrak biex inżid ma' din ixbija wkoll l-iskutella tal-kunserva li taqa' fl-art u l-ħġieġ jitferrex. Eżatt. U jiena biċċa ħġieġa l-aktar il-bot mir-roqqa tal-kunserva imwaħla fl-art li nistħajjilha d-demm. U nagħmel f'moħħi konnotazzjoni ma' Alla, speċi Alla li sploda kollox, dik it-teba f'moħħi u jien x'imkien il-barri ma' it-tifrik. Fil-fatt, dak it-ħaxwix, dak li jiena fil-bidu, għax fil-bidu qed nitkellem fil-bidu tal-ktieb qed nitkellem minn fuq il-muntanja. Biex imbagħad inħalli l-muntanja biex nitkellem minn dan il-qiegħ. Imma dan il-qiegħ huwa letteralment kollu tifrik. Sat-tifrik tal-aħħar fejn ismani jiena m'għandix aktar sens, m'hemm xejn sħiħ fija, m'hemm xejn li wieħed jista' jħares lejh, m'hemm xejn li wieħed jista' jħobb laqqas jien innifsi. Li fl-aħħar mill-aħħar mhijiex esperjenza rari, jiena naħdem man-nies, niltaqa' man-nies, qed tifhem, u nista' ngħid kemm hu veru li l-bniedem ħafna drabi l-esperjenza tiegħu l-esperjenza ta' tifrik u dejjem iżid jitfarrak. U ħafna drabi fit-tifrik laqqas hemm il-mistoqsija li taqgħadna u tiġborna. Allura ara kif laqqas l-istess tifrik ma' hu immaturità. It-tifrik bil-mistoqsija għalija jibqa' okkażjoni ta' maturità. Għax fl-aħħar mill-aħħar il-maturità x'inhi? Nistgħu ngħidu ħafna affarijiet mill-punt di vista psikoloġiku x'inhi l-maturità. Imma fl-aħħar mill-aħħar x'inhi l-maturità? Li ngħixu lil nfusna fl-aħħar mill-aħħar bir-rispett. Anki fit-tifrik tagħna, anki fil-qiegħ tagħna. Imma kif qed inuna kollox jaqgħad, jiġifieri kollox jaqgħad u fil-fatt hekk qed naħseb li tweġiba, il-mixja li tweġiba mhijiex soluzzjoni issa ċat-tifrik li fsa taqdu b'xi mod. Assolutament le. Assolutament le. Kif għadlek jiena bniedem li sibt ingħatatli forma ta' tweġiba imma għadni miexi lejha. Ma nistax nipretendi u nieqaf u ngħid għax jiena sħiħ. Le jien min sħiħ. Jien qed nistenna l-kelma tal-aħħar. U jekk il-nar għandu isem u l-isem jiġi fl-aħħar tal-ktieb, jiġi fl-aħħar tal-ktieb biex jibdili triq ġdida. U biex jibdili triq lejn il-milja imma għadni ma wasalx għalija. U ma nistax nipretendi laqqas jien bħala assis. Taf inti n-nies iħarsu lejk bħala jiena bniedem l-ewwel nett, ġifieri. Fil-fatt dik tissemma fil-ktieb mument minnhom meta jkun qed qiegħed il-qudies, mhux il-qudies, ikunu ħirġin bil-vari jidhirli u kulħadd qed jifraħ u briju kbir u sieħbu qed jgħidlu isma' kemm sabiħa dik il-vara u żagħżugħ jirrispondi iva sabiħa ma jaf li dat tip ta' briju sa jkun iktar toqol fih. Ekku. U mbagħad għajnejh jaqa' fuq għajnejn il-qassis u jinduna li anke l-qassis. Eżattament. Għaliex
L-għajnejn dejjem kienu jaffaxxinawni jiena, dejjem inħares lem. Ġifieri minn meta kont żgħir, ġifieri. Fil-fatt, fil-ktieb stess, l-ewwel esperjenza tal-għajnejn huwa l-esperjenza ta' għajnejn ommi. Hemmhekk kienet kelli ġifieri sena u xi 3 xhur għax ħija kien għadu ma ġiex. L-ewwel esperjenza li nsemmi fil-ktieb meta kelli xi 10 xhur biss. U l-ewwel esperjenza però qawwija tal-għajnejn hija dik ta' ommi. U mhux għax l-għajnejn ta' ommi, imma il-laqa tiegħi ma dan l-esseri ieħor li jurini li jħobbni. Ħallija matul iż-żmien tlifta, u allura anki hemmhekk qed f'din li għadek kemm semmejt li qed inħares lejn il-qassis. U jekk xoftejh jistgħu jitbissmu. L-espressjoni ta' wiċċu tista' turik xi ħaġa ta' ferħ, l-għajnejn ma jikdbux, l-għajnejn jikxfu kollox. U hekk qed ngħid, hekk għadd dan sieħbi qed iċabċab u jgħid viva, viva, viva l-bambina. U jien hemmhekk niħmar, naf li qed nistħi minn din is-sitwazzjoni, jiena mort minħabba fih. Għax mhux il-post tiegħi li nċabċab quddiem statwa ħirġa minn niċċa. Dan qed jgħajjat hekk mitluf minn sensieħ għax sabiħa. L-istess ħin qed inħares lil qassis u qed ngħid għajnejh ma tantx juru ġmiel pjuttost. Juru toqgħod iktar. U fl-istess passaġġ hemm fil-fatt kumment fuq il-ħarsa tal-kartapesta. Il-kartapesta ma tħares. Jew tħares fil-vojt. M'hemmx hija xi ħaġa ċatta. Eżatt. Xi ħaġa li ma tmurx lilin, xi ħaġa li ma teħdokx lejn il-bniedem. Nixtieqek kieku taqra l-ftuħ tal-għajnejn tommok għax huwa passaġġ li għandu ċerta qawwa. Jekk tgħidli il-paġna. Għaliex bdejt ninsa. L-ewwel wiet, l-ewwel kapitlu. Dak mhux l-għajnejn Tommi, l-ewwel kapitlu mhux meta refatni minn fuq il-Petruna. Iva, ta' meta refatek minn fuq il-Petruna. Insejt x'kapitlu kienet, ngħidlek il-verità. Ktibtu jiena u ma nafx. 8? 8 u 7. Sibtu, numru 7. Hemm biex nissaħħan mhux illum. Insa l-arja mxarba f'dix-xita nieżla, dik mhix il-kawża tal-kesħa. Illum lanqas għajnejn ommi ma fadalli, lanqas huma ma jkebbuni. Mhux għax ma jiġrux warajja, mhux għax ma jiqfux fuqi, imma x'jien ma rridhomx. Jien irrid nikber, u għalhekk irrid niħrax, irrid inrabbi qoxra. U l-qoxra ġabdi t-turi. Fajnejja. Tħares kemm tħares, ommi ma tinfidhomlix. Issa m'għadniex tarbija. Bħal dik id-darba meta tbaxxiet terfani mill-bewl tiegħi stess. Kont għadni bl-aħwa. Waħda mill-ġirien ħabtet il-bieb u ommi daħlita. Kienu waqfu jitkellmu f'nofs il-kamra tas-sodda. Ommi bdar għalejja, il-ġara sserraħ mal-gradenza warajha. Mnejn kont bil-qiegħda bdari lejn it-twaletta, stajt narala wiċċa. Għajnejha kienu jimxu minn fuq ommi għal fuqi u lura. F'daqqa waħda ħarsita titberraq. Mer tajjat, qed ixarrablek il-banketta dak itebba. Leħina jissummani. Jiċċassani ma nafx x'għandi nistenna. Nistenna u ma nafx x'se jiġri. Imbagħad ommi ddur bil-mod. Nolli għajnejja u nara l-għajnejja neżlin fuqi,
kbar. Inħossni nintrefa bil-ħlewwa u nitħaddan. Niftakar dan kollu u jġini frasi li jien diġà mejjet. Il-mejtin biss mhumiex kapaċi jerħu għajnejhom għad-dawl li jaqa' minn għajnejn ommhom. Saħħetha ħafna. Temi li jiena ħassejt ħafna u komplu anke max-xogħol ieħor tiegħek. L-ewwel nett it-tema tal-mewt u t-tema ta' tmiem. Il-mewt minnhom meta tkun fil-fatt tuża xbija tal-ġebla qiegħda taqa' li l-ġebla tkompli taqa' anke wara l taqa' isfel imma f'dimensjoni oħra. Hija waqa' kontinwa. Li l-mewt mhux it-tmiem, jew mhux tmiem huwa tmiem superfiċjali biss. U diġà bitli f'moħħi tema li tidher anke fil-poeżiji tiegħek ħafna u anke fil-romanz ta' qabel tħabbaġ taqtek l-idea li inti ma tista' qatt taċċetta li int sempliċi prodott ta' laqa bejn ommok u missierek. Li niftakar fil-fatt f'diskussjoni li kelli miegħek ħafna qabel da li kont tajtni l-eżempju li hemm qisu tikka jew ponta li tintefaħ u ssir baħar. U l-esperjenza ta' din l-estensjoni ma tista' qatt tiġi ridotta għal eżempju il-mekkanistika ta' univers atomistiku, pereżempju. Sempliċement b'affarijiet jintaqgħu jaħbtu ma' flimkien b'regoli ta' mekkanika aċċidentali. Dal-aspett, din il-verità ta' ħajja li bdiet u m'għandix tmiem kienet miegħi biex ngħidu hekk meta bdejt insir konxju tiegħi nnifsi anki kif għadt inti inħares lejn ommi u missieri. U naf li huma ommi u missieri jiena ġejt minnhom. Imma jien m'iniex kopja tagħhom, jien indipendenti minnhom, jien xi ħadd ieħor kollox sew għajnejja jixbħu lil tommi, wiċċi jiġbaħ forsi ta' missieri. Imma semmek dak li jien fuq ġewwa, dak li jien fil-qalba tiegħi nnifsi, dak ma jistax ikun prodott tagħhom. U l-aktar ħaġa li kienet biex ngħidu hekk tweġġani f'dak iż-żmien kien il-fatt illi għal dan li jien ma stajt qatt nemmen li kien hemm tmiem. Naf li hemm il-mewt rajt il-nanti mejta. Imma dak huwa verament tmiem. Fija nnifsi kien hemm xi ħaġa li tgħidli il-waqa' se tibqa' għal dejjem. U anke l-istruttura tan-novella meta semmejt qabel id-dissolves ħanejdu hekk dejjem għandek dal-passaġġ mill-memorja mill-passat għal preżent. Il-preżent għandek din light motif ħanejdu hekk tax-xita nieżla, ix-xita waqfet, ix-xita reġgħet bdiet. Ekku. Il-karattru l-siħsibi tiegħu jimxi mill-passat għal preżent bħalli kieku kienu kurutur wieħed maqut. Hija realtà waħda għax huwa bniedem wieħed. Jiena hawnhekk meta ktibt il-ktieb ktibtu fil-preżent, jiġifieri kelli għażla. Jew impoġġi l-affarijiet niftakarhom u mpoġġihom bħalli kieku ilhom li ġraw. Però dak ma kienx qed jissodisfani. Fil-fatt kelli 4 verżjonijiet li huma hekk. Imma naf illi ma kienux qed jissodisfawni. Imma mbagħad ġiju li ħassejt li l-ktieb kien lest ġo fija u ħareġ. Mod l-aktar liberu, mod l-aktar seren, però b'mod l-aktar intens. Li għaskont ristrett
minn dak li ktibt qabel. Dak li ktibt qabel ma kontx qed laqas biss inħares Għas lejh. nistħares lejh. U ovvjament jien għandi xogħol x'nagħmel, jiġifieri xogħol ieħor. U meta bdejt nikteb, niftakar kien l-24 ta' Lulju. Bdejt nikteb, kelli nieqaf imħabba x-xogħol, però l-afsa tal-ktieb baqgħet hemm. Għax jiena nqabbel dejjem il-kitba jien hekk nikteb b'dan il-mod. Alright, nagħmel ix-xogħol tiegħi, però anke hemmhekk irrid inħoss l-afsa tal-kitba. Però meta jkolli mbagħad nistenna l-mument fejn jiġi u nħoss dik l-imbuttatura li tħallini imbuttat fil-ktieb kollu. U ġara dakinhar li ħassejt di l-afsa u bħall-istoċ tal-krema ta' snin meta tafsu jibda ħireġ. Il-ktieb beda ħireġ. Kont nieqaf biex nagħmel ix-xogħol tiegħi u nibqa' nħoss di l-afsa. Meta jkolli mument kwiet nerġa' lura fil-kamra ġieli anke billejl u nerġa' nikteb. Però ma nħarisx lejn dak ta' qabel. Għaliex għalkemm kollox għadda, jiġifieri il-biċċa tal-adolescenza għaddiet, imma sa ċertu punt baqgħet hemm. Imma baqgħet hemm mhux għax għadni imwaħħal fiha, baqgħet hemm bħala xhieda li isma' jiena ħaj, dak kien il-qiegħ, dak kien il-bidu, u dak il-bidu inħadnu. Jidhir li hawnhekk hawn il-maturità mbagħad, it-tħaddin ta' din il-verità. U ma nibżax nistqarra, u għaliex ma nibżax nistqarra, u ma nibżax inħares lejha. Minħabba fatt wieħed. Minħabba l-għajnejn tal-aħħar li nifdu lil ruħi u pratikament qaluli int maħbub u int sabiħ, bidlam kollu tiegħek. Dan wieħed tinsix, il-ktieb ktibtu minħabba mistoqsija, le? Fuq il-muntanja saret li mistoqsija, xraw għajnejk, xraw għajnejk. Għax dik assumiet li għajnejja kienu dejjem raw in-nar tal-imħabba. Assumiet li ħajti kienet letteralment minn imħabba l-imħabba, u allura wasalt f'di l-imħabba li jirat f'għajnejja dakinhar. U li għalhekk talbitek biex tirrakkonta. Biex min nirrakkuntala, xraw għajnejk, speċi inti speċjali raw xi ħaġa. U hemmhekk kurejta li ma kont speċjali. Tuttaltru li kienet propju. Jiena naf it-tajn ta' kulħadd, għax jiena fit-tajn ta' kulħadd, għax jiena nimxi fit-tajn ta' kulħadd, ippermettili l-kelma, imma it-tajn huwa sabiħ. Fis-sens iżbuħija mhux qiegħda fl-ikħal tas-sema, għax jekk niġu f'daq l-ikħal tas-sema huwa spazju. It-tajn taqbdu bidek ikħal tas-sema huwa spazju. U allura inti semmejt li il-ħafna temi li joħorġu minn dan il-ktib għal min irid jidħol fih. Fil-fatt isemmija żagħżugħ li kħal tas-sema minnhom jiddubita u x'vera. Mhux hekk, fl-aħħar mill-aħħar nafu li mhux. U fl-aħħar mill-aħħar il-ktib innifsu waħda mit-temi tiegħu hija d-dinjità ta' kull bniedem. Id-dinjità tal-bniedem. Tgħidli kif ħarġet din id-dinjità tal-bniedem? Ara, jekk ħajti imkaxkra fit-tajn, tasal għal viżjoni ta' żbuħija fl-aħħar bħal dik. U l-viżjoni ta' żbuħija ingħatat lil dan it-tajn. Mela kemm hu prezzjuż dan it-tajn. U fl-aħħar mill-aħħar il-qiegħ tagħna huwa l-bogħod miżbuħija li jiena rajt li fl-aħħar mill-aħħar tat bidu għall-poeżija tiegħi. Għax jiena għalhekk bdejt nikteb dak iż-żmien bdejt nikteb jiġifieri wara dan. Minn l-esperjenza. Mill-esperjenza jiġifieri id-dinjità tal-bniedem. Imbagħad immistemi oħrajn hu bħalmu l-abbuż mhux biss sesswali, imma l-abbuż psikoloġiku, pereżempju ta' dak l-alliem illi jakkużani. U allura dakinhar jakkużani li kkupjajt għaliex il-marki kollha kienu kollha fuq. Għalija kien mument tiftakar kif spiċċajt qed nara l-bank tal-iskola minn hux bil-kumpass. Biex naqqax fil-kumpass li fil-veta tixtieq tnaqqaxlu ġo rasu stess. Ix-xeni anki xeni oħra ma semmejthomx ta' nies fit-triq pereżempju jiġġieldu ta' ġlied x'effetti ħallu fuq tifel li qed jikber. Anke affarijiet żgħar tipo it-tifla ħabiba tiegħek ħabiba ta' żagħżugħ li ssabbat il-ħobża li ommu stess għamlitlu. Huwa għalija stess kienet ommi stess li qed tissabbat f'dik il-ħobża. Eżatt.
weġat li fl-aħħar mill-aħħar hemmhekk qed nitkellem fuq ir-relazzjonijiet. Però qed nitkellem ukoll relazzjonijiet mhux biss ta' bnedmin indaqs f'dak il-każ tiegħi ma' dik it-tifla li kienet ftit ikbar minni, imma anki relazzjonijiet ma' ommi u ma' missieri. Ma' ommi u missieri bejniethom il-ktieb mhuwiex fuqhom, imma fl-istorja tiegħi huma jidħlu u jagħtu wkoll sfond għal dak illi jiena tlajt fih. Ma nibżax minn dawn il-veritajiet, ma nistħix minnhom għax fl-aħħar mill-aħħar dan huwa il-verità ta' kulħadd. Darba jiena ltqajt ma' persuna u qalt li tfal rabbietom b'mod perfett. Ovvjament bqajt iċċassat inħares leha. What? Ida xejn illużorja. Għax biex tajt kulħadd kien perfett, jiġifieri qed ngħid jien perfett. U għandi s-sigrit tal-perfezzjoni. Eżattament. Mentri s-sigrit tal-perfezzjoni x'inhu? Għalija s-sigrit tal-perfezzjoni jekk hemm wieħed huwa dan. Li taċċetta lilek innifsek kif int bl-imperfezzjoni tiegħek u tħalli l-imperfezzjoni tiegħek twasslek sal-quċċata tal-muntanja, mhux fejn tilħaq il-perfezzjoni, fejn il-perfezzjoni tingħatalek. U fuq din nota nispiċċaw hawnhekk sfortunatament hemm ħafna li wieħed jista' jitkellem fuq fil-ktieb, imma il-ħin huwa limitat. Jiena nirringrazzjak mhux biss tal-li ġejtaw, nirringrazzjak tal-li ktibt dan il-ktieb. Għax għamilt regal lil dawk in-nies kollha bħali li jħobbu jaqraw ħafna. Nirringrazzjak għaliex fl-aħħar mill-aħħar kittieb jikteb biex jinqara huwa dejjem sodisfazzjon. Grazzi. Grazzi lilek.